Ryan Briffa ta' 30 sena mill-Marsa nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati ta' akkużi relatati ma' traffikar ta' droga fost oħrajn u ġie arrestat frejt mill-pulizija l-ġimgħa filgħaxija fejn instabu diversi boros biqrata suspettati droga kokaina u eroina fost oħrajn. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Stephen Ryan Mikallef u Mark Anthony Merċieqa spjegat li kien wara diversi ilmenti dwar triq Prince Albert fil-Marsa li l-pulizija bdiet tissorvelja l-akwati. Hawn il-pulizija nnotat numru ta' persuni magħrufa magħha li kienu allegatament qed jiffrekwentaw il-garaxx ta' Briffa fi triq imsemmija. Jidher ukoll li dawn l-istess persuni kienu jgħaddu l-flus lil Briffa minn tieqa tal-ħadid u jgħaddilhom xi oġġetti lura. Minn fuq il-post ġew elevati wkoll miżien, numru ta' skieken, flus kontanti kif ukoll oġġetti oħra relatati mal-użu ta' droga. Il-prosekuzzjoni għalhekk xliet lil Briffa li fuqu kellu droga li ma kinitx għall-użu personali tiegħu u li kien anqas minn 100 metru l bogħod minn skola. U nstab ukoll li kien riċedifu li kiser kundizzjonijiet imposti lilu mill-qorti f'sentenzi differenti. Quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxaq l-imputat wieġeb mhux ħati. L-avukati Franco De Bono u Amadeus Kakija ma talbux għal ħelsien mill-arrest, iżda talbu li l-imputat jinżamm fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli taħt il-kura ta' konsulent u psikjatra u l-qorti laqgħet din it-talba. Raymond Briffa ta' 46 sena inħeles mill-arrest wara l-ġimixli li allegatament wadda b'sikkina lil missieru u għeddu li ħanxarlu rasu waqt li kien xurban. L-allegat każ seħħ fis-6 ta' Novembru waqt argument li l-akkużat kellu mal-ġenituri tiegħu. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Josette Piscopo spjegat kif Briffa kien xurban waqt l-argument u allegatament beda jagħmel sinjal lil-ommu li se jħanxar ras missieru. Dak il-ħin missieru ħareġ barra mid-dar biex jikkalma s-sitwazzjoni iżda l-akkużat ħareġ warajh u wadda b'sikkina lejn missieru waqt li kien viċin ta' xi ġirien. Briffa ċaħad biss li ġara wara missieru b'sikkina bid-difiża tgħid li hu jixtieq jaqbad triqtu lura għat-tajjeb billi jirċievi kwalunkwe għajnuna u tpoġġa taħt ordni ta' trattament u ordni ta' probation għal 4 snin filwaqt li l-ġenituri tiegħu nataw ordni ta' protezzjoni. Somalu ta' 25 sena baqa' jinżamm arrestat wara li f'argument li kellu f'San Ġiljan allegatament kisser fl-xkun fuq ras refuġjat għeddu u kisirlu mnieħru b'dan tal-aħħar jindarab gravi. Is-Somalu kien akkużat ukoll li kiser il-paċi pubblika u li huwa riċediv tant li ħareġ mill-ħabs 32 jum ilu.